Wasa iż-żmien li kulħadd iwettaq l obligutijaw u jissepara l-iskard biex innaqsu l-impatt fuq l-ambjent. Dan kien il-messaġġ li tat rappreżentanta tal autorita għal-rizorsi u l-ambjent l waqt intervista ma' News dwar il-liġi l-ġdida li se implementata mill-14 ta' April li ġej. B'din il-liġi s-separazzjoni tal-iskard se ssir obbligatorja għal kulħadd, għan-negozji, għall-laqdiet u għall-entitajiet governattivi, kif ukoll l-iskard li jinġabar midjar tal-era Denis Grima fakret li lan wara din il-liġi u li jiġi minimizzat l-iskart u l-iskart li jista' jiġi riġiklat jinġabar b'mod separat u jiġi riċiklat. Importanti li separaw l-iskart sabiex jimmassimizzaw ir rizorsa li fih l-iskart. l skart wara li jintrema, il-proċess ma jafx hemm: u huwa importanti l-iskart li jista' jiġi jiena jingħata opportunita biex jerġa' jidħol fiċ-ċiklu ta' produzzjoni. Sa' għagħviri, jekk dan l-iskart mux qed jiġi miġbur mod separat, ħajmur fil-mizbla, ħajkun qed jokkupa aktar spazju fil-mizbla u jistgħat il-kas li l Malta jkollna bżonn iktar spazju għall-mizbla. Dan ifisser li mhux se tkun tista' skart organiku fil-borża sewda, iżda trid poġġieh bil-fors fil-borża l-bajda. L-istess tal-iskart riċiklabli bħal plastik u karti u materjali oħrajn. Il-ħġiġ ukoll ma jistax jitpoġġa fil-borża sewda u fil-griża, iżda jrid jiġi separata liħu u jinġabar kull ewwel u ma' tax-xar, hekk kif diġa seħħ. Dennis Grima ma sostnit li issa wasal iż-żmien li kulħadd jerfa' responsabilta tiegħu u ma jaraħiġ bħala xi ħaġa ta' bil-fors imma bħala ħaġa ta' bżonn biex innaqsu l-impatt negattiv tagħna fuq l-ambjent. Hija sostniet li wara li l-iskart joħroġ mid-djar tagħna xorta qed jintefa' fid-dar tagħna l-Maltin. Malta tagħna. Qabel forsi kienet daqsxejn iktar ta' deċidijin jekna nagħmilix, issa il liġet tobbligak tagħmilha li tissapar l-iskart dan mandux jiġi meqjus bħala xi li hemm mill liġi mela nidu nobdu għax kal naqlaw multa. Le, huwa wasal iż-żmien fejn kulħadd ikun konxu mill-impatt ambjentali tiegħu. Sewa mill-iskart qed jiġenera l-konsum tiegħu u jerfa l-obbligu ċiviku tiegħu illi jissepara l-iskart biex fl-aħħar minn l-aħħar Idealment dak l-iskart ma jġiġi ġenerat sewwa, imma issa ġi ġenerat huwa importanti li narawx x'namlu biex innaqsu l-impatt tagħna fuq l-ambjent. Madanakollu sabiex il-pubbliku jidra dawn ir-regolamenti ġodda. Fl-ewwel sitt bejn April u Ottubru ta' din is-sena, l-awtoritajiet se jiffukaw fuq l-edukazzjoni u l-informazzjoni dwar din il-liġi. Wara dan il-perjodu ta' sitt dawk li jinqabdu jarmu l-iskart fil-Borza l-Ħażina se jingħataw twissija u multi, proċess li se jinqasam fit stadji. L-ewwel stadju ħajkun l-uffiċjali tal-Inforzar meta jaqbdu lil xi li qiegħed jissepara l-iskard b'mod inkorrett, ħajkun qegħdin jagħtuh warning sawa. Wara dak l-istadju jekk xi ħadd qabat t tini darba ħajjeħel multa. Jekk għandek enti ta' kummerċjali ħad 75 euro, jekk għandek household dar ta' li qed taħroġ iskart mhux kif suppost, ħajjeħel 25 euro. Jekk jirġajn qabat it tillet darba u għad-drabi ta' wara, il-multa jirdu pjaw. tal-era u entitajiet oħrajn si għaw jamlu spezzjoniet kontinwi fit toro f'kull lokalità sabiex jiġi żgurat li l-boros tal-iskart jinħarġu barra djar fil t tajbin u li l-iskart jiġi separat fil-boros differenti kif stipulat fil regolamenti il-ġodda.